Il-kwistjoni tan-nuqqas ta' sigurtà f'diversi lokalitajiet spiċċat fuq fom il-Prim Ministru Joseph Muscat, illi l-ħadd filgħodu kellu kważi jammetti li ma jista' jagħmel xejn quddiem din is-sitwazzjoni kkawżata mill-barranin. Sa nerġa' ngħid, aħna u jien l-ewwel wieħed minix ħankoq qiegħed nipponta subajja l-min iħossu li hemm nuqqas ta' sigurtà għaliex jgħid f'żona fejn hemm ħafna barranin. Din hija missjoni ċara tal-falliment min-naħa tal-Gvern Soċjalista fil-mudell ekonomiku li ħoloq huwa stess fejn f'sena splodit il-popolazzjoni bi 15,000 ruħ. Huwa missjoni wkoll illi anke fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni il-Gvern donnu qata' qalbu. Fil-fatt f'nofs din il-ġimgħa b'deċiżjoni diretta ta' Kastilja iddaħħlu Malta mal-100 immigrant li kienu ħatfu bastiment il-barra mill-kosta Libjana. Fid-diskors tiegħu Muscat insista li biex nimxu l-qudiem irridu ninfetħu. Iżda fl-istess waqt qal li qed idejqu ċertu diskors razzista. Dan minant l-istess persuna li qabel kiseb il-poter wiegħed il-pushback għall-immigranti waqt li kien qed jippjana li jżid drastikament il-barranin f'Malta. Fid-diskors tiegħu Muscat tkellem għal ħin twil fuq il-passat u refera l-40 anniversarju tal-31 ta' Marzu. Iżda naqas milli juri konvinzjoni kif qed jitolbu bosta akkademiċi sabiex Malta jibqa' jkollha l-jum nazzjonali tagħha. Intant, il-Partit Nazzjonalista fis-Sqarrija qal illi meta Malta qed tfakkar il-31 ta' Marzu, Joseph Muscat reġa' ddeventa il-mudell ekonomiku tal-Gvern Soċjalista li jkabbar il-popolazzjoni bla pjan. Il-Partit Nazzjonalista insista li Joseph Muscat ġab lil pajjiżna dipendenti fuq il-ħaddiema barranin għal kollox, mit-tkabbir ekonomiku sal-pensjonijiet.